Female li jintbat ta' kull ġimgħa s-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Demm irringrazzja lil ħaddiema kollha tas-saħħa li ta' kuljum qed ikollhom ħafna ostakli fix-xogħol tagħhom minħabba l-imxija tal-COVID-19. Fl-istess messaġġ ingħata ratti l-ħajr il kull min qed jersaq u jagħti d-demm f'dawn iċ-ċirkostanzi anki f'dawn il-jiem ta' festi. Intqal li dan il-ġest ta' ratti l-ħajr qiegħed isir f'isem il-pazjenti li bħalissa qed jiġu rikoverati fl-isptarijiet ta' Malta u Fawdex u li permezz tal-għotja tad-demm qed ikomplu jirċievu l-kura. Sadan it-tant saret fakkira li ċ-ċentru tal-għoti tad-demm fi Gwardamanġa jiftaħ 7 ijiem fil-ġimgħa inklużi f'dawn il-jiem tal-vakanzi mit-8 ta' filgħodu sa 6 ta' filgħaxija. Fl-ewwel tas-sena iċ-ċentru jalaq fis-sija ta' wara nofsinhar. Nhar il-Ħadd 2 ta' Jannar wieħed jista' jagħti d-demm ukoll fil-Mobile Blood Donation Unit li dakinhar ser ikun fil-pjazza ta' quddiem il-Knisja Arċipretali tal-Mellieħa mit-8:30 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. Dawk li ser jersqu biex jagħtu d-demm iridu jippreżentaw il-karta tal-identità jew il-liċenzja tas-sewqan inkella passaport Malti. Dawk li jagħmlu is-swab test sew jekk ta' rutina sew jekk minħabba safar huma mitluba biex jistennew sal-waqt li joħroġ ir-riżultat tal-COVID-19 negattiv biex ikunu jistgħu jagħtu id-demm. Kien maraf ukoll li bħala linja gwida ġenerali min jieħu l-ewwel doża, it-tieni doża jew il-booster tal-COVID-19 irid iħalli 7 ijiem qabel jersaq biex jagħti d-demm. F'każ li fl-ewwel 48 siegħa wara t-tilqima wieħed ma jkollux deni jew sintomi ta' mart dan jista' jitħalla jagħti skont id-deskrizzjoni tat-tobba tas-servizz dan jgħod ukoll għal min jieħu it-tilqima tal-influwenza staġjonali.